Il-Westin Dragonara Resort f'San Ġiljan investit 40 miljun euro f'rinnovar estensiv. Il-Prim Ministru Robert Abela żar il-lukanda Westin u ltaqa' mal-General Manager tal-lukanda Michael Camilleri Kamsky fejn elenka l-ħidma infrastrutturali li saret biex il-lukanda ingħata' d-dehra mill-isbaħ u mill-aktar moderna. Ir-rinovazzjoni f'diversi partijiet tal-lukanda fosthom fil-kmamar saret fuq kunċett li ħadem fuq id-disinjatura u li nibbażat f'Londra. Huwa fassal id-disinji tiegħu fuq kuluri li rriflettu dak li huwa Malti, il-lewn tal-ġebla tal-franka u l-baħar kaħlani tal-Mediterran. Is-Sur Camilleri spjega li l-qofol tar-rinovazzjoni tal-lukanda saret fl-entratura tagħha li nbidlet mill-ġdid u bl-estensjoni tal-veranda li tofri feduti mill-isbaħ. Huwa żied jgħid li l-Westin Dragonara Resort qiegħda fissat ta' livell tan tajjeb li tista' titqies bħala post uniku tal-lussu f'Malta. Waqt li daħal f'diversi kmamar li għadhom kemm ġew rinnovati, il-Prim Ministru Robert Abela laqa' l-investiment li sar, li juri sinjal ta' fiduċja fl-industrija turistika ta' pajjiżna. Huwa taħajr ukoll il-ħaddiema li jaħdmu fil-lukanda u fis-settur tal-ospitalità. Minnaħa tagħha l-Ministru għat-Turizmu Ġulja Farrugia Portelli rikonoxxiet kemm kienet kruċjali l-assistenza finanzjarja lill-Gvern tal-ħaddiema u qalet li dan li kien il-fattur kruċjali biex il-ħaddiema ta' din il-lukanda inżammu kollha fuq il-kotba tal-kumpanija. Qalet li llum għandna sitwazzjoni fejn din il-lukanda reġgħet toppera b'numri inkoraġġanti b'okkupanza ta' 40%.